l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-art esproprijata għall-link il-ġdida għal Smart City se titnaqqas b'2 terzi mill-proposta ta' qabel l-2013. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inaugurazzjoni tal-kumpless fi Smart City bl-isem ta' Shoreline. Ix-xogħlijiet fuq dan il-kumpless ta' xiri twettqu fl-aħħar sentejn. Dan qed jospita 44 ħanut fosthom dawk tal-ħwejjeġ ta' ditti magħrufa, flimkien ma' postijiet ta' divertiment, ristoranti varji, supermarket u spiżerija. Il-kumpless jinkludi franchise internazzjonali ta' divertiment tal-familja kollha, fejn tfal u żgħażagħ ta' kull età isibu dak kollu li jixtiequ, bħal lob virtwali kif ukoll attivitajiet oħrajn u avventuri. Kif inawgura dan il-kumpless mill-isbaħ il-ġimgħa filgħaxija l-Prim Ministru tenna kif dan l-investiment ma ssitx jiexet il-fiduċja tal-investituri f'pajjiżna u l-ekonomija tiegħu. B'hekk Dr. Abela tenna li l-Gvern se jkompli jkumplimenta din il-fiduċja b'aktar għajnuna u inċentivi għan negozji biex ikomplu jtejbu l-operat tagħhom filwaqt li jkompli jkun garantit ambjent ekonomiku stabbli u li joffri ċertezza b'qafas ekonomiku robust. L-inċentiv primarju li żammejna l-kontijiet tal-enerġija jibqa' wieħed stabbli illi nibqa' konvint kien katalista biex ħafna negozji u hekk għandek investitur li seta' jażel li jinvesti madwar il-bqija tad-dinja, però għażel lil pajjiżna. Għaliex għażel lil pajjiżna? X'pajjiżna joffri ċertezza, joffri klima politika li hija waħda stabbli, joffri stabilità lin-negozji. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela rimarka kif kruċjali għal dan infrastruttura b'saħħitha li twassal għal aktar aċċessibilità u li tgħin issostni l-investiment u l-kwalità tal-ħajja. Fil-fatt kien hawn li l-Prim Ministru semma l-link ġdida permezz ta' triq lejn Smart City bħala eżempju. Dwar dan Dr. Abela spjega li l-Gvern se jkun qed inaqqas l-art esproprijata b'2 terzi mill-proposta li kienet saret qabel l-2013 biex ikun jista' jagħmel din l-istess triq. Fil-pjani ta' qabel l-2013 kienu qed jiġu esproprijati 28,000 metru kwadru ta' art. Iżda fil-pjani l-ġodda tissa se jkun hemm bżonn ma' 80% inqas proprjetà ta' terzi li ħafna minnha hija art agrikola. L-ammont ta' art illi se tiġi meħuda biex tkun tista' tsir l-investiment infrastrutturali se jkun ta' terz ta' dak li kien proġettat li jittieħed qabel l-2013. Ħafna minn dak li kien proġettat li jittieħed qabel l-2013 kien jikkonsisti f'art agrikola. Illum se nkunu qegħdin nieħdu terz ta' dak li kien prospettat dakinhar. Kif ġie biex itemmi d-diskors tiegħu il-Prim Ministru tenna li Gvern immexxi minnu iħaddan kompletament il-potenzjal li toffri Smart City. Madankollu jibqa' sod fil-pożizzjoni tiegħu favur il-preservazzjoni ambjentali. Dr. Abela fakkar fl-impenn u determinazzjoni tal-Gvern li jitrasforma n-nofsinhar tal-pajjiż f'reġjun aktar imfittex mill-familji Maltin u Għawċin biex joħloq ambjent dinamiku li jiġbor fih il-prinċipju tas-sostenibilità, il-progress u l-kultura rikka li joffri pajjiżna.